Ġurnata mill-isbaħ, jum l-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem, ħafna Maltin irħewla lejn il-Belt Valletta u ġew għas-sejħa tal-Partit Laburista kulħadd tal-Belt. Propju aħna ġejna hawnhekk u staqsejna lin-nies għalfejn jinsabu hawnhekk magħna. Biex niċċelebraw jum il-ħaddiem. Illum pensionanti jena minn nisinju dak bel. Hawnhekk għaliex jiena nemmen fil-ħaddiem u din il-festa tal-ħaddiema. Il-partit għandu bżonn il-dak tagħna, s-sapport tagħna, aħna minn dejjem konna Labour, għal ma nxafx nfallu b'ġurnata bħal din. Ġejna nagħtu appoġġ tagħna lill-Prim Ministru Roberta Bela u lill-Partit Laburista. Għavolja qed jippruvaw jafġu u jaqalaw imma xorta kollu għal xejn. Biex jieħdu gost. Biex nagħti support il-Partit Laburista li huwa tant tal-qalbi. Ħalli nkollu fil-follaw. Nasab li hija festa importanti li jkun kommemorata xi ħaddiem jagħti ħafna l-komunità u bla l-ħaddiem m'hemmx dis-sistema ta' pajjiż maqut. Bħala żagħżugħ biex napoġġi l-Partit Laburista għax ma nafx kif il-Partit Nazzjonalista din imorru barra minn Malta jitkellmu fl-Ewropa kontra Malta. Għax nemmen fil-Partit Laburista huwa ċavetta tal-futur għan-nies. Nemmen ħafna fil-Prim Ministru l-għandna. Jien niftakar taħt il-Partit Nazzjonalista l-ewwel wieħed jien personali kelli mmur naħdem barra minkejja li konna wedin ix-xogħol jiġri warajk u mhux inti tiġri wara x-xogħol. Support il-mexxej tagħna fuq dal-paroli u l-ħmiġ li qegħdin għaddejjin tal-PN. Kollox tajjeb jagħmel, pensjonijiet xejn osna, gerger minn għesix gerger. Biex nissapporti għal-Prim Ministru Roberta Bela u l-Partit tal-ħaddiema. Biex niċċelebraw. Biex nissapportaw il-Partit Laburista. Għax nrajna l-ġitu minn dal-gvern. Aħna qegħdin biex nappoġġjaw il-gvern tagħna, mhux immorru fl-Ewropa u ngħidu kontra pajjiżna b'dik il-ħdura kollha. Xaħna żgħażagħ ħaddemin u ninsabu grati b'dal-gvern u bil-ħidma tiegħu favorina u favur ix-xogħol u n-nies Maltin wara kollox.